tim kun nistgħu nħabbru. Prim Ministru, il-mexxej Taljan Silvio Berlusconi bħalissa qiegħed Tuniżja jinnegozja rigward l-exodus ta' rifuġjati minn Libja. Għadu riskju għal Malta inti tinsab inkwetat u xi tisib dan ir-rigward. Il-riskju għal Malta inna nsemmuh numru ta' ġimgħat minn meta bdiet l-ewwel ċaqliqa fit-Tuniżija f'Diċembru li għadda. Kien inkwiet li esprimejna fl-ogħla livelli tal-Unjoni Ewropea jiena stess fis-summits tal-EU meta kont qed illi jekk l-affarijiet se jibqgħu jiżviluppaw dan il-mod sa jkollna żieda qawwija ta' immigrazzjoni li tiċċaqlaq lejn il-kontinent Ewropew. Effettivament hekk ġara u jidher illi b'mod partikolari ċaqliq mid-direzzjoni ta' Tuniżija lejn l-Ewropa u lejn l-Italja u allura Lampedusa stiet ritmu qawwi ħafna fil-ġimgħat li għaddew. Fil-każ ta' Malta aħna esprimejna l-inkwiet kbir tagħna, partikolarment wara li f'ħin qasir waslu tliet dajjes li ġabu l fuq minn 800 ruħ li mhumiex Tuniżini imma huma Eritrej, Somali, ġifieri immigranti illegali minn pajjiżi li huma fil-Qorn of Africa ngħidulhom aħna. Li allura għall-iskop Ewropew għajnitna biex nispjegawlhom illi dak li prevedejna effettivament qed jiġi. U issa kif spjegajt il-bira fil-Parlament fid-dettall m'għandix għalfejn nerġa' nirrepeti dak li għad il-bira, issa aħna għamilna t-talbiet tagħna biex l-Unjoni Ewropea tirrikonoxxi li f'dan il-mument partikolari trid qiegħed tiskatta l-mekkaniżmi li jeżistu diġà biex jiffaċċaw sitwazzjoni bħal dawn. Cecilia Malmström qalet li s'issa ma tiżistix maġġoranza kwalifikata biex jiskatta l-mekkaniżmu. Konvint li sanar it-tnejn meta Karmel Subunix se jkun jiltaqa' mal-Ministru tal-Intern, il-Gvern ikun ikkonvinċa biex kellhom din il-maġġoranza. Aħna sa niqbgħu nagħmlu dak li dejjem għamilna, l-argumenti nagħmluhom fil-fora kollha. Jidrilna li għandna każ validissimu biex nagħmlu l-argumenti tagħna u nemnu illi l-pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea wasal iż-żmien issa li jibnu fuq dak li sar qabel għaliex irid ngħid illi għajnuna minant pajjiżi partikolari irċevejna. Għandna bżonn nirrikonoxxu minant Franza irċevejna l-appoġġ konkret għaliex il-Gvern Franċiż ħa mal-200 persuna refuġjati u li issa huma qegħdin settjati ġewwa Franza, il-Ġermanja l-istess. Aħna irċevejna għajnuna ta' dak it-tip, però jidrilna li wasal iż-żmien issa il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea jifhmu li din hija problema mhux ta' Malta biss, hija problema tal-Unjoni Ewropea kollha kemm hi u qegħdin f'ċirkostanzi fejn irid jiskatta mekkaniżmu stabbilit preċiżament għax l-influss li jidher li ġej u fil-fatt ġi fil-każ ta' Malta 800 finqas minn 24 sija jew 24 sija jippermetti li jiskatta dak il-problema.